DJ sa li xanna l-Gordon Mifsud li huwa wkoll għallim kif inti Gordon. Pjaċir tiegħi dejjem li qiegħed niltaqa' ma' waħda mill-vuċi li żommni għaddej fil-karozza qatt ma konna ltqajna qabel, ma kellix idea ta' min inti u issanti qudiemi lil wieħed mill-DJs l-aktar segwiti wkoll. Interessanti ħafna jaħsbu kollhom meta jisimgħu il-leħen jimmaġinaw karattru differenti. Mhix karattru, karattru wkoll, imma xbija ta' il-wiċċ kif ishom bla ma jridu jifformulaw f'moħħhom dik l-immaġni Ir-raġi dak li għandek hu li l-fantażija ħad tiġribik aktar mill-fantażija tat-televiżjoni. Mbagħad jagħmlu l-konnessjoni. Fatt kont naħsbek iżgħar jiena. Kont naħsbek iżgħar hekk imfarfar. Mbagħad l-iktar li tqajt ma nies jgħidu li kont immaġinak ikbar. Ara. Le. Ħafna drabi dik tiġri ħabba biex nibda nintroduċi wkoll ħabba l-insejħula kif il-mod kif tipproġetta l-vuċi. Li ħafna drabi tagħti ċerta saħħa li tagħti l-impressjoni li kun iktar b'saħħtu. Ġifieri ikbar il-persuna. Meta nitkellmu u fil-bidu tal-programm hekk, meta nitkellmu fuq DJing li huwa terminu pjuttost riċenti, jekk inħarsu xi ħaġa iktar moderna. U kif nafu DJs jattiraw b'mod partikolari tarax ċertu stazzjonijiet li għandhom focus partikolari, imma jattiraw l-udjenza żagħżugħa. Mhux neċessarjament. Bil-fors kif qed ngħid, ġifieri għandek min jattira udjenza ta' 60 u 70 sena u anke iktar. Però ħafna mid-DJs biex ikunu kurrenti u attwali qed narhom jirrikorru mhux hawn Malta biss ta' ġifieri, issir l-Italja ħin kollu. Lejn l-Ingliż. Kemm hi diffiċli biex DJ jew kellha preżentatur ta' radju ikun jgħid juża lingwaġġ tajjeb illi ma jinstemax outdated, ma jinstemax skadut. Imma mill-banda l-oħra in-nies tista' tikkomunika bihom. Jiddependi ħafna l-istil tal-istazzjon, il-format tal-istazzjon kif ikun. Ġifieri ħafna drabi dik tkun ikkorrelatata, tkun marbuta mal-mod ta' kif il-DJ jitkellem sew on air u sew mhux on air. Ġifieri dik taffettwa ħafna, ġifieri kważi kważi bda jkun konxju li qed titkellem ma' u hekk għandu jkun li inti bħala DJ jżomm f'moħħok li titkellem udjenza jew matura jew żagħżugħa u fl-istess ħin. Però importanti ħafna li ma tinqedix b'Malti li huwa formali żejjed pereżempju. Imma pereżempju, niġu għal vera jargon tagħkom. U fil-fatt it-teżi fuq dak għamiltu għax hemm ħafna sferi li tista' tidħol fihom inti, però peress li qatt ma sar xejn fuq radju mill-lat lingwistiku, l-ewwel ħaġa li tittamel inti importanti ħafna li isek tidentifika dak il-kliem illi jkun dak li aħna nużaw inta tej jargon, il-kelma teknika hija il-kelma reġistru. Fil-lingwistika nużaw dik il-kelma reġistru. Dak għandek mastru daxxa juża ċertu termini. Il-lupa pereżempju. Il-lupa pereżempju. Imma mbagħad għandek serri li kulħadd jew in-njam m'intix ħatajt li huwa. Ġifieri inti għamilt reġistru tal-kliem użat mill-DJs. Eżatt. Ġifieri mhux dak il-lingwaġġ li tisma' lid-DJ fuq ir-radju meta jkun on air, pereżempju, juża. Imma il-lingwaġġ li jużaw id-DJs, ovvjament ħajkun hemm interferenzi, jużawhom on air ukoll. Imma ħajkun hemm ukoll dak il-lingwaġġ li wara l-kwinti biex niftehmu. Hemm jintuża bejn id-DJs biex jiftehmu. Pereżempju? Pereżempju, tiġini f'moħħi komuni ħafna back to back, pereżempju, jew jingle pereżempju, da tip ta' kliem jintuża. Issa ħafna nies forsi qed jgħidu ma dan is-sezzjoni jisimha Malti pur, ma da Malti dan. Issa ifhem. Inti tista' tagħmel sforzi kemm trid biex tipprova tajt lil dak li jkun. U tippreserva. Tippreserva l-Malti, imma eventwalment il-lingwa hija xi ħaġa ta' dak il-ħin. Ma jien pereżempju jekk nisma' DJ li tħanaddu għad-diska li jmiss, awtomatikament li moħħi batni għal DJ li huwa l ċertu era u mhux għallum il-ġurnata. Eżatt. L-ewwel ġurnata probabbli jekk tgħidha iktar minn darba fil-istazzjon tiegħek naħseb jifulek il-bib. L-istil tal-istazzjon żagħżugħ fejn naħdem jiena. Nagħmlu sforz ħafna biex inkunu biex nużaw dak li l-sin li jgħidu vernakulari, ġifieri inti titkellem b'mod kif jitkellmu n-nies fitrin. Li hija importanti ħafna għax inti ma tixtaq il-pressjoni qed tkun formali. Imma eżatt, imbagħad meta tisma' DJ
jew preżentatura xi set nagħmlu distinzjoni Eżatti. wkoll skont jekk hux qed iddoq jew. Per eżempju, jien qatt ma kont DJ, imma kont prezentatur Preżentatur. fil-radio wkoll, ma qatt ma kont DJ, u tagħmel differenza. Ekku, llum għandek il-fattur ukoll li ħafna DJ se tisibu l-lista lesta, l-playlist lesta, u xogħolhom huwa x-xogħol ewlieni tagħhom li jitkellem, ġifieri. Imma eżempju playlist. Kif ħataqlib għal-Malti, se tgħid? Aħna nużaw lista, però jien li ġej mill-kamp tal-Malti u qed prova nżewweġ iż-żewġ dinijiet, tiġini naturali ngħid lista. Però toħroġ li ħafna nkoner, pereżempju ngħidha playlist, toħroġ li. Mhux ovvjali ħawn Bla normali. marrid. Bħalma Għax hija iktar teknika u irid ikun vera xi ħadd antikwat biex isejjaħlu disc jockey. U dik jew mill-affarijiet li ħarġu, pereżempju jekk forsi nistgħu nibdew nuru xi. Ejja, ħalli nibdew naraw, onduru pass pass dan ir-reġistru vulnikolari. Vernakulari. Vernikolari illi użanna. U hija biex ma nkunx. Colloquial. Kollokjali, informali ħafna. Issa, Issa l-ewwel ħaġa għax inti għandek livelli differenti. Hemmhekk qed naraw pereżempju kemm hu mobbi il-lingwaġġ ta' DJ, kemm hu mobbi bil-lib tal-kodiċi ngħidulu, ġifieri meta inti tirrikorri għall-Ingliż. Issa di ħafna drabi issir mill-Maltin, mhux DJs biss ovvjament, imma mbagħad għandek dak il-lib tal-kodiċi li jien fl-istħarriġ tiegħi rajtu li hu partikolari biżejjed biex nidentifikah parti mir-reġistru. Hemmhekk pereżempju għandna artist. Għaliex pereżempju qed jitkellem DJ ma jħor jgħidlu artist. Differenza sottili tal-pronunzja ma. Imma taqleb hemmhekk mill-Malti għall-Ingliż. U l-fatt li ħafna drabi jkun konxjament. Noddu bħala qlib tal-kodiċi. Tara ġenerazzjonijiet żgħar illi qed jistabbilixxu ruħhom fuq ir-radju u jiena nħosshom pjuttost frivoli meta jgħidu għax l-audience tagħna. Ekku, jew il-winner. Jew il-winner. Il-winner. Samen, naqbel miegħek perfettament. Nibda nħossom jisom qed jitkellmu kif aħna sfortunatament probabbli kbirt bħali wkoll illi meta konna żgħar aħna jisna biex niggustaw l-itfal tagħna treat sweets flok treat hello, issa tinstema vera banali meta qed tgħidha. Ix-xużi u l-forsi. Immorru għal daw il-klieb. Imma li tisma' DJ jew inkella preżentatur jitkellem b'dan il-mod, tibda tgħid tisma' da baqa' għandek ir-rwol u inti Toddler. tkun kemm tkun informali xort għandek ir-rwol li tosserva, f'sens tqgħod attent. Jien naf pereżempju għandek il-kontenut. Aħna ħafna drabi meta tidħol f'stazzjon tar-radju. Iva. Di tajba pereżempju jgħidlek għall-content di tajba content għall-content. Ma jgħidlekx kontenut. Jew pereżempju Community radio station. Għaliex ma stazzjon tal-komunità jew nazzjonali. Pereżempju muqdi pereżempju mużika. Jgħidlek qed jagħmel link, pereżempju nużaw il-kelma link, inti meta toħroġ ma nafx hawnhekk tużawx ukoll. Żgur. Link, ngħidula link. Mhux neċessarjament tagħmel kollegament imma ma band oħra. Le. Minn barra Aħna nużaw il-kelma qed tillinkja suġġett magħha, qed tillinkja suġġett ma' ieħor. Ekku. Jew inkella tillinkja suġġett ma' kanzunetta biex jekk jista' jkun l-intro. Ekku. Nista' ntik il-ġargin kollu. L-intro ta' kanzunetta trid inti tillinkja magħha. Ekku, eżatt. Imma se tgħidha ma se tgħidha ħolqa. Tista' tissuġġerija, però kemm ħadd intuża mbagħad. Ma l-biċċa hija di, u sabiħ li għandi lilek hawnhekk għaliex apparti li inti għallim tal-Malti, inti DJ, ġifieri inti kurrenti m'intix biss persuna li tistudja l-kotba, inti qiegħed man nies fi triq. U l-biċċa hija li jekk ma tikkomunikax. In-nies jekk inti toħroġ hemm barra u tagħti librerija b'xejn f'kull raħal, in-nies ma se jmorru jarawhom. Imma jekk il-maġġoranza qed nitkellem, ġifieri jiena dej għext ħajti għall-massa. U l-massa l-verità hija dik. Imma jekk mill-banda l-oħra aħna nibdew nużaw kliem partikolari kuljum, aħna ħankunu iktar ta' suċċess fil-Malti u ta' kliem li huwa moda milli l-kodba. Inti billi tajda, int ħolqa pereżempju, imma ħajkun hemm min qarra switchu, ħajkun hemm min jitnaffaru speċi, ma jiena wieħed minn dawk li isni qed fiż-żewġ dinjiet għal nipprova nżewweġ kemm nista' l-affarijiet. Ngħidha pereżempju ma skont fejn. Pereżempju link, la ngħiduha link għalija hija kelma Maltija f'dak il-kuntest ta' radju illi hija l-kelma li kważi
Infatti miex imniżla mal-qlib tal-kodiċi, Le, l-kellim li huwa DJ li huwa Malti mhux konxjament ara qlib tal-Ingliż. Tanti fil-lingwaġġ tiegħu ta' kuljum milli laqqas ikun konxju biha. Li ġifieri mbagħad naslu għal dak li mhux qlib tal-kodiċi jekk forsi nistgħu. Ija, mela le, ħanaddu għal kult il-ġabra li għandna. Eżatt. Fl-aħħar tal-isħarix tat-teżi mbagħad kont kelli l-glossarju u fost ħafna links pereżempju semmejna back to back, semmejna jingle pereżempju, dan huwa kliem illi qed ngħidlek, ġifieri ma sax tgħid qisu qlib tal-kodiċi, tant li huwa missellef mill-Ingliż sal-punt li huwa taħdit bżonn jus meħtieġ sakemm ma toqgħodx tipprova tivvinta xi kelma u tinqeda bir-riżorsi ġenerattivi tal-lingwa tiegħek. Tista' tagħmilha kif konna qed ngħidu ġifieri. Hawnhekk daw forsi jinstemaw sempliċi ħafna meta tarhom, imma żgur li tisimgħu l-iktar fuq ir-radju track meta wieħed jista' jittilta. Mhux hekk, ekku. Naddu għas-silta li jmiss pereżempju. U fit-teżi kont rajtu mbagħad dil ngħidu korrelazzjoni ġifieri rabta speċi bej l-istil tal-istazzjoni jew l-età ma meta jkun DJ ta' età kbira, DJ żgħir, ħafna drabi hemm tendenza li jgħid silta. Ekku. Għalkemm dik ma kienx ħarġet mill-intervisti li kont għamilt biex nislet dat-termini. Insertat ma ħarġitx dik pereżempju, ma perswas li DJ jekk ikun oneru ħajjed silta, jekk ta' ġej minn stazzjon tal-kbar, f'sens ta' udjenza Matura. Ekku, li dik ta' li jekk jgħid silta ħajnstema antikwat, DJ żgħir żgur. U jisbdulu l-attenzjoni fuq ġifieri. Ma naddu għal traffic update, pereżempju. Ejja, issir ħafna. Jew weather, kif qed naraw naħseb. Le wkoll ekku. Issa, meta imma tiġbor dan kollu, kif qed tara li ir-radju li huwa mezz ta' komunikazzjoni qawwi u influenti u għadu sallum il-ġurnata. Dana il-lingwaġġ li nużaw aħna huwa dak anke li nisimgħu li naraw stampat bħal kull ħaġa. Jirrifletti ħafna iva. Jiġifieri kif qed ngħidu, jekk għandek ir-rwol inti trid tosservah dak l-irwol illi qed fuq ix-xandir mela trid tinqeda b'Malti tajjeb għax jinfluwenza ħafna bniedem. Il-lingwa hekk tingħadda, aħseb wara fejn għandek medju mezz ta' komunikazzjoni tal-massa illi u bħal radju li qed ikellmek individwalment għax dak hu sabiħ tar-radju li m'hawnx it-televiżjoni li inti qed tkellem bniedem qed taf konxjament li qed tindirizza il-massa però tuża lingwaġġ li huwa mhux ġeneriku żejjed eżatt li tindividwalizza kemm tista'. Meta tiġi biex tagħmel introduzzjoni fil-programm tiegħek, tosserva illi timminimizza l-Ingliż fih jew le? Emma tnajlek jiena xi daqs influenzat għax ġej mid-dinja tal-Malti, ġifieri nħobb il-Malti, ġifieri hija noqgħod attent. Però mbagħad mhux iżejjed. Fis-sens ma naħsibx li bħalissa tiġini xi kliem f'moħħi li noqgħod attent li nelimina pereżempju, ma hija ta' noqgħod attent ħafna. Għaliex jiena li nibżawwa illi jekk wieħed imur fuq il-kunċett purista aktar kemm jista' jkun tispiċċa jgħalqulek il-bibien u qasbis isegwu. Naturalment, le mhux hekk ma tistax. Jien mhux qed ngħidlek li toqgħod tilliċenzja lilek innifsek il-ħin kollu, ma importanti li taf li jekk hemm kelma Maltija tuża. Għaliex le? Ġifieri għaliex għandna nisselfu dak meta diġà għandna. Huwa sabiħ il-lingwa tistana u meta tissellef hekk jiġri ma mbagħad hemm naħseb li tinżomm naqra rriedni, speċjalment fuq ir-radju. Jiġifieri meta għamilt il-teżi tiegħek, inti ġbart dan il-kliem. U bħala konklużjoni tat-teżi tajt xi suġġerimenti? Bħala konklużjoni, le, ovvjament, mbagħad suġġerimenti li jistgħu jsiru li josservaw isir studju dwar il-lingwaġġ li jintuża mid-DJ waqt li jkun qed jitħadded on air. Però jiena ffokajt fuq il-termini biex niftehmu, termini li jintużaw, jingle, back to back. Bħala ġabra nistgħu ngħidu li tidher ċara 100% li l-lingwaġġ huwa dominat mill-Ingliż. Kemm dak li qed nsejħlu jien qlib tal-kodiċi u kemm dan li qed naraw bħala self. Illi ġifieri ma tistax tgħaddi mingħajru. Issa qed naraw self. Kif nista' tista' ssib mod kif tgħidha ma tintuża ħafna. Mbagħad hemm hemmhekk li qed naraw id-definizzjonijiet ukoll tajb fl-istudju. Sewwa. Ġifieri meta għandek pereżempju il-music bed, daw ma tistax missa tgħidilha sodda. Sodda, anke hawnhekk naħseb tużaw bed intom għaddejja bħalissa. Kif qed nisimgħu fl-isfond tagħna. Fl-isfond qed nisimgħu bed, ekku.
Għaw min jisajħela carpet music u kol. Carpet music, Pero ekku. fil-dinja ta' radio naħseb, mux naħseb, għatma smajta jenu ma tintużax. M'hemmx carpet music fid-dinja ta' radio, Ħana bed. bed nużaw, eżatt. Mbagħad hemm tip ta' selfie ieħor li huwa bħal li diġanna fil-Malti ma kważi kważi huwa meħtieġ. Mhux dejjem huwa meħtieġ, pereżempju għandek sound. Immaġina DJ mur lilin mir-radju ħajmur jarma x'imkien. Mhux ħajt ħammur narma l-ħoss jew jista' is-sistema tal-ħoss imma ħajstema Li anka hawnhekk minn hawn fuq is-sound illum, per Fuq eżempju, is-sound hekk nużaw, ngħidu fuq aħna, is-sound. Ekku. Jew min qiegħed responsabbli mill-awdio mill-audio, eżatt, ħadd li minħalli. li dik nużawha wkoll. Ekku. Deder. Deder tintuża meta ikollna dak li ngħidu silenzju, skit. Inti hija xi ħaġa li tittevita l-ħin kollu li jiġri. Deder hija xi ħaġa li ħafna jibżgħu minnha fid-dinja tax-xandir. Għal benefiċċju ta' kulħadd iżda tiġbdu l-attenzjoni, qed nitkellmu fuq ir-radju, maħniex qed nitkellmu fuq il-futbol, mhux qed insejħu lill-President id-Dede. Huwa dead air. Deder, ekku. Issa jekk għandna Nista' nkun qed nitkellem ma' il-fejder, DJ. per esempio. Kont se ngħid nista' nitkellem ma' DJ u ngħid hawn iskiet imma kulħadd deder jgħid. Issa fejder. Iprofa li qatt ma tesperjenzata, Dede. Le. Nawguralek li qatt ma tgħaddi minnha. Ġieli jkun hemm. Ħażin. Sinjali ma jkun hemm nies li ma jkunux attenti biex ikun hemmhekk. Tefitatri. Il-Housewife's Choice. Issa dak kien terminu li ħareġ minn DJ illi huwa ġifi dak terminu korrelatat jidher ma' udjenza matura. Taħx request show. Eżempju, dik Ekku, ukoll. request show, eżatt, u tingħatu neru kol dik, request show. Housewife's Choice hija dik l-għażla li popolari naf Mamma Mia tal-Abba, Dancing Queen, dak it-tip ta' mużika li n-nisa tad-dar ġeneralment jitolbu jinnaf Elvis ma nafx. Daw l-iktar L-iktar popolari, popolari ekku. mal-nisa. Ġifri hemm kategorija Hemm ta' mużika kategorija. propju li taqa' bil-sottotitlu Housewife's Choice. Mela. Meta titfi mhux titfi, ma tistax titfi, tlesti u toħroġ. Tagħmel qalba kif titħaddet mir-radju għal ħajja ta' kuljum? Qalba ma nagħmilx, għax fil-każ tiegħi konxju ħafna rrid nitħadded mod naturali ħafna. Ġifieri qalba jien fil-każ tiegħi nipprova nevita. Ovvjament jiddependi t-tema, suġġett li titkellem fuqu, pero bħala lingwa, ġifieri t-tip ta' taħdit li nuża jien personalment nipprova nevita li nagħmel distinzjoni. Għax kif qed ngħidu, ma tix tkun formali żejjed u lanqas informali żejjed illi titkellem b'tali mod li tissellem iżjed mill-Ingliż. Però Gordon ma taħsibx li għax qed tenfasizzar biex tal-formali, illi sfortunatament ngħid jiena l-iskejjel tagħna jalmu l-iktar biss, kważi mhux l-iktar biss, il-Malti b'mod formali. Meta fil-verità sa snin ilu, ġenerazzjoni ta' qabel, ma kien hemm il-bżonn li jalmu biss il-Malti formali għaliex fl-irħula kulħadd kien jitkellem bil-lingwaġġ informali. U allura rrid taqqat poplu sieħ biex ikun hemm standard il-Malti standard. Illum il-ġurnata imma għandek ġenerazzjonijiet sħaħ illi l-Malti jitħadduh biss l-iskola. Iva, vera. Ġifieri għandek l-istudent li huwa konxju ħafna illi meta jikteb irid ikun formali u dik nagħmlu aċċenn ħafna liha għax issa m'hemmx linja ċajpret ħafna dal-aħħar tara ċerti kitbiet ta' tfal tgħid imma huwa konxju li qed jikteb qed jerġa' jaqra s-sentenza tiegħu pereżempju li jara li mhux biss huwa formali li hija strutturata b'mod tajjeb. Le, ma nasibx li qed issir enfasi żejjed fuq hekk. Skont fejn hu, ġifieri fuq radju meta għandek dal-kuntest li inti isek qed tkellem hemm stili ta' stazzjoni differenti. Meta qed titkellem fuq diska, fuq artist, qed inkellem lilek fit-triq qed titkellem. Huwa informali ħafna. Qed tinsaqsija lilek id-domanda għaliex jiena nemmen li il-kollega tal-istruttura edukattiva li għandna li hija tajba ħafna timxu pari passu huma l-istazzjonijiet tar-radju u aħna l-istazzjonijiet televiżivi. Ġifieri l-informalità tal-lingwa jekk mhux se nkunu aħna illi nkunu qegħdin ninfluwenzawha x'tip ta' kliem naf niftakar kollegi tiegħek illi ħolqu l-kelma arjurant. U di qabdet. Mela qabdet. U jużawha. Ma bada kumbat jiġi kollokjali u fis-sens li. Imma aħna lek qegħdin hemm, maħniex qegħdin hawnhekk biex nagħllem. Bla dubju, mela ma xejn. Dak hemm l-għalliem biex joqgħod jgħallem. Aħna rridu nkunu għalliema informali.
Allura l-istil illi rridu nimbuttaw il-qoddim irid ikun l-istil tal-lingwa. Jien iktar tħassib il-preokkupazzjoni tiegħi hija meta jkollok kelma li bħal ma semmejna winner u hekk għalhekk qedlek jiġifieri għaliex tgħid winner jekk aħna bil-Malti ngħidu rebbieħ, jiġifieri mhux sforzata, jiġifieri dak huwa naħseb li titqgħod attent għalih. Kliem ieħor intilef jew naqas milli jintuża għas sempliċi raġuni li kellek xandara illi kienu foqra fil-vokabularju Malti naqbel miegħek. u daru għal-reġistri oħrajn. Ekku. Ġifieri il-Eurovision winner ta' din is-sena, per eżempju. Għaliex, eżatt. Laħwa. Ma jafx rejt il-rebbieħa. Ta' huma. Tismagħhom sirt, imma qed ngħidlek, ġifieri ir-radju huwa mezz ta' komunikazzjoni li jirrifletti ħafna l-lingwa barra. Ġifieri anka bniedem mhux ħajsmagħha stramba, qed tismagħha forsi jgħid ara għala fuq ir-radju di. Ma jafx li qed fuq ir-radju għandu dal-irwol. Imma naħseb inti meta tkun oner, kemm oner u kemm meta titkellem fil-ħajja kuljum, tagħmel dik f'moħħok, iżomma f'moħħok li inti tajt isma' jiena nitkellem bil-Malti, ħanuża Malti. Naħseb bil-Malti nitkellem bil-Malti. Naħseb l-Ingliż meta nitkellem l-Ingliż. Jistudjajt l-Ingliż pereżempju fil-livell universitarju wkoll, imma nagħmel id-distinzjoni, ġifieri f'moħħi, nipprova. Grazzi ħafna lilek, ħanaddu għal xi ħaġa li qatt ma tista' tgħidha inti fuq ir-radju, sakemm ma tkunx istazzjon antikwat. Ir-riklami. Jew ad break. Ekku. Ħammorru għal waqfa pubbliċitarja, inkomplu magħkom bl-aħħar parti tal-programm tagħna minn hawn u kwart oħra.